Il-Prim Ministru Joseph Muscat żar lill-Istudenti fil-Junior College u l-Università ta' Malta dan waqt il-ġimgħa dedikata għal dawk li għall-ewwel sena se jistudjaw f'dawn l-istituzzjonijiet edukattivi magħrufa bħala Freshers Week. Il-Prim Ministru dar u tkellem ma' bosta għaqdiet studenteski li matul din il-ġimgħa qed jilqgħu lill-istudenti l-ġodda dan permezz tal-istands li bihom urew ix-xogħol li jwettqu mal-kamp studentesk matul is-sena. Dr. Muscat żar ukoll l-istand fl-Università tal-moviment Graffiti li t-tnejn wieħed mill-membri tagħhom twaqqaf minn uffiċjal tas-sigurtà meta kien libes maskra tal-Ministru Ian Borg. Meta mistoqsim il-ġurnalisti, il-Prim Ministru ddeskriva d-deċiżjoni bħala stupida. Naħseb li kienet deċiżjoni stupida. Nazzarda ngħidilha u ma naħsibx li kienet deċiżjoni ta' l-Università top-down, ma kienet deċiżjoni li ttieħdet minn xi ħadd x'imkien. Bla dubju ta' xejn il-freedom of expression u jekk ma ssirx hawnhekk fl-Università ma nafx fejn trid tkun. Mistoqsi dwar l-inkjesta pubblika li ħatar il-Gvern dwar il-qtil ta' Defni Karwana Galizja, il-Prim Ministru saħaq li wieħed irid jagħmel distinzjoni bejn il-Kunsill tal-Ewropa u l-Assembleja Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa. Dan wara l-kummenti li jagħmel ir-rapporter tal-Assembleja Peter Omzik fejn sa mill-bidu nett il-Gvern kien għamilha ċara li dan għandu deficit qawwi ta' kredibilità. Il-Kunsill tal-Ewropa mhuwiex il-Parliamentary Assembly tal-Council of Europe. Huma żewġ istituzzjonijiet li huma tanġenzjali ma' xulxin ma mhux l-istess ħaġa. Aħna għedna from day one li aħna nengejġew mal-Council of Europe, mal-Kunsill tal-Ewropa. Fil-fatt, is-Segretarja Ġenerali tal-Kunsill tal-Ewropa ħarġet sqarrija l-għada li jinħabbart l-inkjesta. Għedna from day one, mhux illum, li m'għandniex fiduċja fis-Sur Fis li jirrappreżenta l-Parliamentary Assembly. Dr. Muscat fakkar li s-Sur Omzik kien instab livvin ta' informazzjoni dwar il-każ tal-ajruplan li kien twaqqaf fuq l-Ukrajna fejn Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.